Bil-darba li għaddiet, għamiltu biex insot ħalqi ommi u missieri. Bil-darba ħanamlu għalija nnifsi għax għajjejt, literalment għajjejt, neħx dik il-ħajja. Luke Costa għandu 36 sena u għattini darba ser jagħmel programm ta' riabilitazzjoni bħala rigala liħ innifsu għas-sena l-ġdida. Fuq il-mezzi soċjali li tkellem dwar dan il-pass li se jagħmel u jammetti li minkejja kien hemm persuni li prova jaqtalu qalbu bil-kummenti, il-kumplament għamlulu kuraġġ. Meta tkun f'dik it-triq, tħossok minsi min-nies, tħossok m'intix aċċettat, tħoss li isek bam tas-soċjetà hekk kont inħossni. Imma mbagħad tirċievi messaġġ imqar kuraġġ jew good luck mant bniedem parlamentari tgħid kif batli li da bħasbi jien isni mien xejn. Luke qal il-TVM News li esperjenza ta' meta kien żgħir xilfitlu ħafna mis-self-esteem tiegħu u ħaseb li d-droga se solvilu din il-problema. Kelli missieri jaħdem fuq il-monti u konna mmorru ġo skola privata u peress li l-itfal l-oħrajn kollha kienu missierhom minn avukat, minn tabib, minn xi ministru. Missieri kien jarma fuq il-monti u x'insaru jafu li missieri kien jaħdem fuq il-monti u ma kellu l-ebda kwalifiki u hekk ma stajniex nilagħbu ma' tfal, konna niġu bullied, issa li diħel programm. L-ewwel ħaġa li tgħaddili minn rasi anke li dejjer dar l-impenn. Niefu s-sensib xi ħadd jaqbad miegħi. Luke jgħid li lanqasu stess ma jaf kif ħakmitu l-użu tal-kokaina. Daqqa waħda tuża fil-weekend biss, qed tuża ġiet okkażjoni nhar ta' ġimgħa, fil-li qed tuża fost il-ġimgħa, fulli qed tuża x-xogħol, tispiċċa tuża x-xogħol, tispiċċa tuża d-dar, m'hemmx it-tnejn, it-tlieta, l-erba', l-ħamis jew l-ġimgħa. Kollok kemm ikollok paga, iktar ma jkollok xi kultant iktar problemi ta' flus, problemi ta' finanzi, problemi ta' saħħa, problemi mentalment. Kollox ma kollox, id-depression li taqblek, l-ansjetà, u panic attacks. Iżda llum Luke mimli kuraġġ u bl-appoġġ ta' madwaru se jkun qed iqatta l-festi tal-miliet u s-sena l-ġdida jaħdem fuq innifsu. Nittama li noħroġ xi raġel u kemm għall-familja u kemm għalija nnifsi. Nittama li naqtaħħa u ma nerġax naqbad di triq.